Stephi ħares lejn il-kaxxa tal-ġugarelli. Ejja narawha Eva. Wow, x'inhu dan? Hello. Hello, ħbieb. Huwa daqshekk ħelu. Fejn aħna? Idea ejja nagħmlu dar tal-Pupi. Iżda. Din se tkun id-dar perfetta għal Labubu roża ġdida tiegħi. Le, din se tkun id-dar perfetta għal Labubu blu tiegħi. Le hija tiegħi. Le, Din hija d-dar tiegħi. Wow, għandna 2 djar. Eva jiddispjaċini ħafna, ma kontx naf x'ġara lili. Tfal, huwa importanti ħafna li taqsam mal-ħbieb tiegħek. Iva jiddispjaċini wkoll Stephi. Għandna nirrispettaw lil xulxin. Eva, għandi bżonn tan-neqa. Ħbieb mill-ġdid. Ħin biex impinġi d-dar tiegħi blu. Blu huwa l-kulur favorit tiegħi. Labubu ġier. Ħin biex impinġi d-dar tiegħi roża. Ħares biss lejn dak. Inħobb il-kulur roża, għandna nxerdu kollox b'mod ugwali sabiex jidher sabiħ. Salaġeb. Perfettament. Ejja nużaw dan il-materjal fluff biex nagħmlu saqaf fluff. Ejja npoġġu dan il-logo fuq id-dar roża tiegħi. Eżatt hawn. X'taħseb dwarha? Issa huwa t-turn tiegħi biex nuża l-materjal fluff għas-saqaf tiegħi. Ġax u logo blu. Ħares lejn id-dar blu tiegħek jogħġbok iżda. Ejja nagħmlu l-bitħa tagħna aktar komda u nżidu din il-fenġi roża. Eżatt bħal dan. Ejja npoġġu dan il-garaxx roża hawn. Dan huwa l-garaxx tiegħi. Issa ejja npoġġu s-saqaf. U x'inhu garaxx mingħajr karozza? Ejja hawn. Karozza daqshekk ġew. Ejja nagħmlu trampoline diħ għal Labubu blu tiegħi. L-ewwel irridu nagħmlu ċirku perfett. Issa rridu nimbutaw il-parti tan-nofs. Issa ejja nagħmlu l-drab. Issa rridu nkopru dan bit-tejp. Issa ejja nwaħħlu flimkien. L-aħħar wieħed. Ħares biss lejn it-trampolin diħ tiegħi. Inħobb l-arti u l-ħiliet u intom x'taħsbu? Naf, se nagħmlu swing diħ bluzu tal-kannizzi roża. Ejja npoġġu ftit kollha hawn. Wasal iż-żmien biex inżejnu s-salott fuq l-ewwel sular. Ejja nagħmlu sofa fluffx għal Labubu tiegħi. Ħin biex niġbru s-sofa. U hawn se npoġġu tapit roża. Ħares biss kif spiċċa. Mejda tal-kaf dejn is-sofa u pjanu għal-lezzjonijiet tal-mużika. Inħobb il-ħoss tal-pjano. Stand u tvej u lampa. B'xi posters, arloġġ u ballun diżġo fil-kamra. Ħares biss kemm hu sabiħ is-salott tiegħi. Inħobbu. Imma kif? Se npoġġi tapit ukoll. U xi ħaġa tajba
Labubu żgħar tiegħi. Tfal, imma biss ftit wisq jista' jkun ħażin għas-snin sbieħ tagħkom. Fit-tieni sular, għus? Naturalment, irridu nibnu ċina. Labubu roza tiegħi għandu l-ġuħ. Igawdi l-ikel tiegħek, Labubu. Stephi, ara l-ċina tiegħi. Għandek il-ġuħ? Aw, Labubu tiegħi jħobb jiekol. Hello. Labubu, oqgħod attent għal manjieri tiegħek. Segwi l-etika huwa importanti ħafna. Naħseb li ħarġu pjuttost tajjeb. U ejja nżidu xi kutri u imħadet. Tobb is-sodda diħ tiegħi li għamilt? Mhux ħażin, imma għandi s-sodda tiegħi. Dan hu post tajjeb. Dan hu li qed nippjana li npoġġi fil-kamra tal-divertiment tiegħi. Idea kbira, u dan huwa d-dawl u l-atmosfera maġika fil-kamra tas-sodda tiegħi. Libsa ħelwa għal Labubu roza tiegħi. Wasal iż-żmien li nażel waħda mill-ilbiesi ħelwin għal Labubu blu tiegħi. Issa wasal iż-żmien li nżid longer roza fil-bitħa sabiex Labubu tiegħi jista' jistrieħ u jirrilassa. Labubu tiegħi jippreferi logħob attiv bħal basketball. Ejja ingħaqad, ġib il-Labubu roza tiegħek qed nieħdu ħafna pjaċir. Oh, Eva, dak jidher hekk tal-għaġeb. Il-logħob flimkien u l-ħidma bħala tim jagħmlu kollox aħjar. Għandek raġun, Eva, li taqsamu tajn lil xulxin huwa l-aħjar. Min issa l-qudiem ejja nilagħbu u noħolqu flimkien. Idea kbira, naqbel. Marija, tista' tilgħab ma' Għalex jekk jogħġbok. Għandi bżonn naħdem. Żgur, Nanna. Aha! Marija għandi l-ġuħ. Stenna ftit, se nġiblek xi ħaġa. Grazzi, Marija. Għadni kemm ħriġt għal-minuta. Fejn mar?
Marja x'ġara għaliex intaqsek imdejqa? Hija nieqes. Tinkwetax, se ngħinuk issib lil ħuk. Veru? Iva, ejja mmorru l-asta tal-pulizija. Grazzi, uffiċjal, ejja morru. Stenna ftit. Dan huwa wis estrem għalija. Dan huwa wis qadim. Dak huwa l-perfett. Grazzi għall-informazzjoni tiegħek. Marija tilfet lil ħuha kif nistgħu nsibuh. Iva, għajni. L-ewwel net irridu nistampaw fil-ġerta nieqes. Okay. Issa ejja niċċekkjaw il-post fejn rajt lil Għalex l-aħħar darba. Ejja mmorru. Tajjeb, Ejja mmorru. għandu jkun ximkien hawn. Mhux hawn. Mhux hawn. Mhux hawn. Min rali l-Għalex jgħidilna? Int rajtu? No, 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 no! No, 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 no! Jew int? Forsi int? Sfortunatament, mhux Għalex. Mhux hawn. Forsi huwa Għalex. Mhux hawn. Ħares hemmhekk. Huwa biss ġugarell. X'dispjaċir. Mhux Għalex. Forsi dan huwa Għalex? Ivan, x'qed tagħmel? Ups, ma stajtx nirreżisti. Għandna bżonn insibu lil Għalex ejja mmorru.
Int dak? Kont qed naqra ktieb. Għallex? Għalex. Għallex? Jirriżulta li għalex kien hawn il-ħin kollu. Jekk tlift xi ħaġa jew xi ħadd, erġa' lura u ċċekkja bir-reqqa f'dak il-post mill-ġdid. Barra, barra. Barra, barra. Barra, aha. Oh, le, ġi maffeċ. Għelat. Għelat. Min irid għelat? Xem, għelat? Għelat. Iva, għandi ħafna tomit ta' għelat. Liema toma tixtieq? Nixtieq dan, grazzi. Ta' xejn. Frott. Frott frisk. Xem? Frott. Iva, frott frisk. Ħafna aktar b'saħħtu minn għelat. Allura għaliex il-frott huwa aktar b'saħħtu mill-għelat. Il-frott għandu vitamini, għandu inqas sokkor u huwa aħjar għas-snin tiegħek. Tant tajjeb. Ħares biss lejn din il-pastardella delizzjuża u mimlija mera. Nixtieq ftit pastardella jekk jogħġbok. Igawdi l-pastardella tiegħek. Delizzjuż. Hu lura l-għelat tiegħek se nagħżel frott b'saħħtu minn flok. Waqfa għall-ikel. Delizzjuż. Qatt ma tkun taf. Il-għelat b'saħħtu tiegħi. Għelat mingħajr sokkor. Għelat b'saħħtu mingħajr sokkor, għelat b'saħħtu. X'qed tajt? Għelat b'saħħtu, għelat b'saħħtu. Aġġel u ixtri sakemm jispiċċa kollox. Għelat b'saħħtu tajt. Iva, għelat b'saħħtu mingħajr sokkor miżjud. Oh, nixtieq għelat jekk jogħġbok. Liema wieħed tixtieq? Dan hawnhekk jekk jogħġbok. Għażla tajba, Stephi. Tixtieq ftit qastan tal-kawkaw? Mingħajr sokkor miżjud. Iva jekk jogħġbok. Deżerta tal-jogurt frisk u delizzjuż. Deżerti tal-jogurt? Iva, deżerti tal-jogurt li fihom berries u ġews. Delizzjuż, nista' nieħu din id-deżerta tal-jogurt? Żgur li le. Igawdi d-deżerta tiegħek. X'inhu dan? Hu lura l-għelat mingħajr sokkor tiegħek. X'ġara? Huwa wisq sokkor. Għamilt ħażin ħafna. Dawn il-frott huma tassew toma. Stephi, kif oġbok id-deżerta tal-frott? Delizzjuż. Skużani, Stephi, ma kellix inqarraq bil-għelat tiegħi. M'hemmx problema, kulħadd jagħmel żbalji. Il-ħaġa tajba hija li titgħallem minnhom. Ejjew nagħmlu deżerti b'saħħithom flimkien. Idea kbira. Dejjem għażlu snacks b'saħħithom, goose. Qatt qarraq, kun onest. U titgħallem mill-iżbalji tiegħek.